tlab tal-żajmu Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabilità politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Ingħatajt l-appoġġ unanimu tal-amministrazzjoni tal-partit. Issa Simon Busuttil irid jara u r-responsabilità li dejjem jaqbel il-ħadd ieħor biha u x'sa jitabba biha u allura d-deċiżjoni aħna ħanibqgħu imka ħlin imwaħlin fuq il-karru li bih tlifna b'erbejn elf. X'kienet il-assigurità li kellek? L-għodwa tajba nawguralek ħafna fix-xogħol tiegħek. L-għodwa tajba. Nawguralek is-sajf tajba.